Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħares o Alla it-tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek, għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla bil-meduħ li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fl-imħabba tagħna lejn il-mulej. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qudisja b'suffraġġju tal-irbieħ ta' Ġosefin u Indri mifsud. O Alla inti ħejjej ġejt li ma jidirx għal dawk li jħobbuk, xerret fi qlubna l-ħlewa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li inti wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, ħabbar kontra ir-rajja ta' Iżrael. Ħabbar u għajdilhom lir-rajja, hekk jgħid Sid il-mulej. Ħażin għalihom ir-rajja ta' Iżrael li jieru lilhom infushom. Jaqgħu mhux lin-nies lin-naġġ jieru ir-rajja. Intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom, toqtlu n-naġġ imsemmija u l-merħla ma tirawiex. Id-dajfa ma saħħaħtuwiex u l-marida ma fejjaqtuwiex u l-midruba ma dewwejtuwiex. Il-dik li tbiedet ma ġibtuwiex lura, lanqas ma fittixtu l-mitflufa, imma mexxejtuhom b'saħħa u qalb jibsa. Huma xterdu ma kellhomx rajja u saru l-ikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu. Intilfet il-merħla tiegħi fuq kull muntanja u fuq kull olja. Ma wiċċ l-art kollha xterdet il-merħla tiegħi u ma hemm ħadd min jistaqsi għaliha, ma hemm ħadd min ifittixha. Għalhekk jarajja isimgħu il-kelma tal-mulej. Daqskemm jien ħaj, jgħid il-Sid il-mulej, billi l-merħla tiegħi waqgħet priża u saret il-merħla tiegħi l-ikel ta' kull bima selvaġġa għax ma kienx hemm rajja u billi r-rajja tiegħi ma fittxewx il-merħla tiegħi u r-rajja għadu jieru lilhom infushom bla ma jieru il-merħla tiegħi. Għalhekk jarajja isimgħu il-kelma tal-mulej. Hekk jgħid Sid il-mulej, arawni ġejja r-rajja, neħdilhom minn taħt idejhom in-naġġ tiegħi u ma nħallihomx jieru iżjed il-merħla u ma jirewx iżjed ir-rajja lilhom infushom. Għax dan jgħid Sid il-mulej, arawni hekk jien se nfittex in-naġġ tiegħi u nieħu ħsiebhom. Il-kelma tal-mulej. Għadduħajr il-Alla. Assarm responsorja li nwieġbu flimkien il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, ngħidu ma r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqiegħdni, dejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni. Hemm u jrejjaqni, nwieġbu il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni.
imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni inwieġbu flimkien. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfajwarli inwieġbu. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. U nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj inwieġbu. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inqumu għall-Evanġelju. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ara, s-saltna tasma' u tiġbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies għax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftehim ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom il-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom dak li ħaqkom u marru. Reġa' ħareġ għal sitt siegħa u imbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabbadna u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa. Għal fil-għaxija imbagħad sejt l-għalqa għal il-prokuratur tiegħu sejjaħ lil ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa f'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu denar kull wieħed. Huma u jitħallsu qabdu igembmu kontra s-sit u jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u inti qishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum misħana. Qabeż is-sit qal lil wieħed minnhom ħabib min xejn ma nqastek jien mhux b'dinar ftehmet miegħek. Ħu li jmissek u tlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Jew ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien. Jew qiegħed tgħira x'inqalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela din il-parabola Ġesu jiġbor fil-qosor l-istorja tas-salvazzjoni li bdiet bil-poplu ta' Iżrael li kien ippreżentat f'dawk li ħadmu sa minn kmieni. Issa ħuti ma' dawn il-ħaddiema is-sit ftehim li jagħtihom ħlas fiss. Infisser is-salvazzjoni tiġi minn Alla. Imma mal-miġja ta' Ġesu iżda f'din il-għalqa tas-sit ġew mistiedna biex jaħdmu aktar ħaddiema irrappreżentati fil-pagani li laqgħu mhux biss l-istedina ta' indiema li kienet imxandra minn Ġwanni l-Battista imma ukoll minn Ġesu. Għalhekk ma' dan is-sit ftehim bl-istess ħlas, jiġifieri l-istess
salvazzjoni. Eżis kemm għandna għalfejn nirringrazzjaw lill-Alla aħna li għandna sit galantom, li għandna sit qalbu tajba, li għandna sit li jaħfrinna, li għandna sit li ma jistax jitħaqbina u għandna sit li jista' jagħtina għax kollox jista' jagħmel Ġesu. Jiġifieri aħna qegħdin ninżommu ma' ħajt sod, dan il-ħajt huwa Kristu. U għalhekk għandna ngħidulu grazzi mulej tal-li inti s-Salvatur tagħna. Iva, tal-li inti s-Salvatur tagħna nirringrazzjawk. U l-ħajja tiegħi u tiegħek tistreħ biss fil-qawwa tiegħek. Din għandha tkun it-talba tagħna. Illi l-ħajja tiegħi tistrieħ fuq il-qawwa tiegħek għax Kristu huwa qawwi, Kristu jista' kollox. Għalhekk eżis nagħmlu kuraġġ, nitolbuh lil dan as-sit li huwa Ġesu Kristu, bibqgħu ċerti li lest li jagħtina dak kollu li hu suffiċjenti għalina. L-importanti huwa li jkollna fiduċja fih u li jkollna fidi fih. Bil-wieqfa. Ħuti eżis induru lejn Alla il-Missier tagħna li jrid isebbaħna anke miegħu fix-xogħol tiegħu ta' dwieli u ngħidulu mulej żommna fis-servizz tiegħek. Għal poplu qaddis Alla sabiex fil-waqt li jaqdi lil mulej bl-umiltà jirrispetta lil kull min qed jaħdem għal ġid tal-oħrajn nitolbu. Għal dawk li huma bla xogħol jew li għandhom paga baxxa sabiex is-soċjetà timpenja ruħha ħalli kulħadd isib fejn jaħdem u jitħallas b'mod ġust nitolbu. Għall-anzjani sabiex inkunu dejjem disponibbli skont il-possibiltajiet tagħhom nitolbu. Għalina sabiex nagħtu widenna leħen tal-mulej li jsejħilna biex nidħlu għax-xogħol fil-għalqa tiegħu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Il-qamulej dawn it-talbit li aħna qegħdin nagħmlulek u għamel li l-ħidma kollha tagħna tibda fik u fik tintemm bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-imel il-mawlembit ikonna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fil-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u nidma qudiemek u għamel li kun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaflu mulej merżuniti rid-dnub tiegħi nakħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej daw l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Ħalli kull ħadd isib fejn jaħdem u jitħallas b'mod ġust nitolbu. Għall-anzjani sabiex nagħtu widenna leħen tal-mulej li jsejħilna biex nidħlu għax-xogħol fil-għalqa tiegħu
Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu l-Verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalek fl-imkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet. Birek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej li stħol it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandamenti qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata għalina ħajl ħobs. Radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nagħmilek. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nagħmilek. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull il-koppa temil kull il-sin jistqal Ġesu il-mulej. Għalek mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u tal-qaw minn jitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek
biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba talb ix-xewqa ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader Missier Ħanin lilu li dak kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin wal qaddejja tiegħek Josephine Windri mifsud. Wal daw koll li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insir nixfuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bejn titfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa Missierna, Missier li jħobbna, Missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, Missi li lest li jenna għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbu bl-istess talba li għallimna u għastess nejdu fl-imkien. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnari, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħa tiegħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja fenna lin. Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja fenna lin. Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja fina. Mulej Ġesu Kristu b'malla tiegħek kif qed minnek il-Missier b'ridma tal-Ispirtu Sant. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommi dejjem fidi lejn il-komandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li qalilna jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol ta' is-saf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Jisem ta' Kristu jħallsna.
Kjoġobkom bil-wieqfa. Nejdu tlieta vamrit il-Madonna, ġeħet 3 ijiem li damet fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-murej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollu nitolbu lit-tieba tiegħek biex insir nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, namnula li żbaħanja bil-fer ta' qlub safin, Marija mħamina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed tawlilek inħobbu. Morru fil-paċi ta' Kristu.